Ħafna minna nħobbu nużaw in-nuċċali tax-xemx biex intaffu ftit mill-qilla tad-dawl tax-xemx f'għajnejna jew inkella b'neċessità minħabba xi mard f'għajnejn. Il-maġġoranza però nilbsuh biex kif ngħidu bl-Ingliż nidhru cool. Il-Vanġelu tar-Rabaħat tar-Randan forsi ifakkarna illi jeħtieġ illi nneħħu in-nuċċali tax-xemx quddiem id-dawl li huwa Kristu Ġesu. Insellmilkom u nistedinkom għal 277 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ġesu jistqar sakemm jiena fid-dinja jienu id-dawl tad-dinja. U jagħtina sinjal sabiħ il għaliex fil-Vanġelu jfejjaq wieħed li kien ama minn twelidu. Wieħed li qatt mara d-dawl imma bis-saħħa ta' Ġesu seta' beda jara fiżikament u wisq aktar importanti beda jara anki spiritwalment. Il għaliex skont il-Vanġelu pass wara l-ieħor jaraf min kien Ġesu, anzi jaraf pass wara l-ieħor il-kobor ta' Ġesu. Fir-rakkont tal-Vanġelu li mfejjaq mill-lama l-ewwel jistqar li Ġesu huwa raġel li fejqu. Fl-argumentazzjoni mal-kittieba u l-Fariżej jasal biex jifhem li dan ir-raġel mhuwiex xi ħadd komuni, mhuwiex raġel komuni, imma huwa profeta. Sakemm fl-aħħar jerġa' jiltaqa' ma' Ġesu. U Ġesu jirrivela lilu nnifsu fid-dawl kollu tiegħu, fil-ġmiel tad-dawl u tal-verità kollha tiegħu. Temmen inti f'bin il-bniedem, jiġifieri temmen li jien mhux biss raġel, mhux biss profeta, imma Messija, is-Salvatur tiegħek. Jiena nemmen mulej jistqar li mfejjaq. Jinżel għall-kub tejħ u jadura lil Ġesu. Il-mixja tar-Randan tista' tenna biex pass wara l-ieħor bl-għajnuna tal-kelma ta' Alla narfu ftit aktar minnu Ġesu għalina. Anzi, Ġesu jitlobna inneħħu l-għamat minn għajnejna, inneħħu n-nuċċali tax-xemx biex narawh fid-dawl veru tiegħu. Minnu għalina Ġesu, raġel importanti, profeta li qal kliem sabiħ, jew tassew nemnu illi blotja tiegħu fuq is-salib u għall-feddej tagħna u dak illi jagħtina il-ħajja vera. Mulej għatina li narawk fil-verità sħiħa tiegħek. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.